Wara l-pressjoni li għamel il-Partit Nazzjonalista fost l-oħrajn b'mozzjoni parlamentari, l-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi fl-aħħar ċeda u ħabbar li se jattendi għall-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal kontijiet pubbliċi biex iwieġeb il-mistoqsijiet dwar il-kuntratt skandalus tal-Electrogas. Fuq Facebook, Konrad Mizzi wera li l-ħidma politika tiegħu għadha bbinata mal-Gvern Laburista meta spjega li ma rridx iwaqqaf il-ħidma tal-Gvern u ma rridx itellef id-diskors tal-Prim Ministru dwar il-baġit. Dan wara t-talba tal-Partit Nazzjonalista li tlieta stess tkun diskussa mozzjoni li kellha titlob lill-Kamra tobbliga lill-eks Ministru jixed quddiem il-PAC. Konrad Mizzi ntalab biex jixed fil-PAC għall-aħħar żewġ laqgħat konsekuttivi. Madankollu baqa jinħeba wara linja gwida li tajt li membru parlamentari jista' jevita milli jixed quddiem il-Kumitat. Madankollu l-Erskine May li hu d-dokument li jgwida l-ħidma parlamentari jgħid li jekk membru parlamentari jibqa' jirrifjuta li jixed fil-PAC għandha tkun il-Kamra li tordnalu. Fis-sigħat ta' qabel, id-deputati nazzjonalisti Beppe Fenikadami, Kerel Aquilina u Ryan Kallus ippreżentaw mozzjoni parlamentari lill-Speaker Anġlu Farrugia b'appell lill-membri tal-Gvern Laburista ta' Roberta Bela biex ma jibqgħux jipproteġu lil Konrad Mizzi u l-ftehim skandalus mal-Electrogas. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, Beppe Fenikadami li huwa wkoll iċ-chairman tal-PAC qal li Roberta Bela kellu jaċċetta li l-mozzjoni titressa u jivvota favorija ħalli Konrad Mizzi jagħti rendu konta emilu meta kien Ministru responsabbli mill-Enerġija. Min-naħa tiegħu id-deputat Kerel Aquilina qal li d-deputati nazzjonalisti fil-PAC qed jitennu li Konrad Mizzi għandu jixed quddiem il-Kumitat għax hu żgur li jaf ir-risposti kollha la darba kien il-Ministru responsabbli mill-ftehim mal-Electrogas. U d-deputat Ryan Kallus qal li hu fl-interess tal-poplu li Konrad Mizzi jwieġeb la darba u l-poplu li qed taħallas bloli fil-kontijiet. U fakkar ukoll kif il-poplu diġà ħallas 50 miljun euro żejda f'kontijiet minħabba mekkaniżmu ħażin li qed iħaddem il-Gvern Laburista.